Il-ħabs għandu jkun faċilità korrettiva fejn min jinżamm hemmhekk għandu jingħata l-aqwa possibilità li jirreabilita lilu nnifsu għaliex il-priġunier jitlef il-libertà imma mhux id-dinjità. Il-Ministru Mallija fisser kif sa mill-bidu ta' din il-leġislatura huwa beda jara kif ir-riforma fil-ħabs tibda ssir tassew u dan bil-ħabs jinbidel faċilità korrettiva. U qal li kien hemm ta' qalbu li din ir-riforma titwettaq, iżda l-Gvern kien determinat li jimplementa dawn il-miżuri meħtieġa biex fl-aħħar mill-aħħar il-priġunieri joħorġu mill-ħabs ferm aħjar milli daħlu. Ir-reabilitazzjoni. Ħafna nies jgħidu din impossibbli, jien ma naqbilx. Din hija ġlieda li trid tintrebaħ. U qal li ttieħdu bosta miżuri u inizjattivi biex tiżdied is-sigurtà fil-ħabs innifsu. F'diversi oqsma kien hemm laxkezza u traskuraġni li jwaslu għal abbużi fosthom dak ta' droga. Fil-fatt sar investiment f'taħriġ għal klieb li nġibu apposta minn barra minn Malta sabiex ikunu ta' għajnuna fit-tfittxija għal sustanzi illegali. Dan minn barra li bdew isiru testijiet kemm fuq uffiċjali tal-ħabs kif ukoll fuq priġunieri. L-ewwel indikazzjonijiet juru li diġà kien hemm progress b'dawn il-miżuri. Barra minn hekk, il-Ministru ħabbar ukoll li fi żmien qasir se jinħatar direttur għall-edukazzjoni fil-ħabs li jkollu responsabbiltà li jmexxi korsijiet u programmi sabiex il-priġunieri jkollhom l-opportunità li jieħdu korsijiet ta' tagħlim u taħriġ f'bosta suġġetti. Il-Ministru Mallija qal ukoll li qed ikollu taħdidiet ma' kumpaniji lokali li qed jiġu mħajra jagħtu x-xogħol lill-priġunieri. Barra minn hekk fil-ħabs se jibda jintuża spazju apposta fejn jkun jista' jsir dan ix-xogħol f'ambjent simili għal post tax-xogħol. Dan għandu jgħin biex il-priġunier jintegra wkoll fid-dinja tax-xogħol meta joħroġ mill-ħabs. Dwar il-forzi tal-ordni il-Ministru Mallija qal li dawn iridu jiżdiedu fin-numru biex ilaħqu mal-eżiġenzi tal-lum. Għaldaqstant fil-ġranet li ġejjin ħirġa sejħa sabiex isir reklutaġġ fil-Forzi Armati ta' Malta. Barra minn hekk hemm il-pjan li anke l-istruttura organizzattiva eżistenti tal-Korp tal-Pulizija tinbidel biex tirrifletti żminijiet tal-lum u biex tiżdied l-effiċjenza fis-servizz. L-Akkademja tal-Pulizija se tinbidel f'kulleġġ għall-Pulizija sabiex il-Pulizija jingħataw l-aqwa taħriġ biex jogħla l-livell tal-qadi ta' dmirijietom. Meta tkellem dwar id-dewmien fl-Uffiċċju tal-Immigrazzjoni, il-Ministru Manuel Mallija qal li sab 3,000 applikazzjoni blura għaċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant ittieħdet deċiżjoni fejn inħarġet legal notice, ġie mċaqlaq id-dipartiment u ġew impjegati iżjed ħaddiema. U qal kif is-sistema ġdida tal-karti tal-identità li kellha tkun lesta sas-sena 2010 wara nefqa ta' miljuni ta' euro taħt Gvern Nazzjonalista baqgħet ma twettqitx. Illum jingburi li ngħid illi x-xogħol fuq l-ID huwa lest qiegħed jiġi ippruvat u ttestjat b'mod tajjeb. Il-Ministru Mallija ħabbar ukoll li fi żmien li ġej għandhom jinħarġu 300 karta tal-identità ġdida bħala prova sabiex din is-sistema ma ddumx ma tiddaħħal. Tkellem ukoll dwar l-industrija tal-films u qal li l-Gvern kien kommess li investi f'dan il-qasam għax din l-industrija tista' tħalli ħafna flus f'pajjiżna u toffri opportunità ta' mijiet ta' impjiegi.